ċiġib il-qudiem il-ħarsien ta' ċiklisti fit-toroq Maltin jinsab diżappuntat b'dak li sejjaħ interpretazzjoni żbaljata tal-qorti f'każ ta' ċiklisti tilef ħajtu iżda ingħata parti mit-tort mill-qorti għall-inċident. Filwaqt li l-ġimgħa li għaddiet żewġ ċiklisti weġġgħu gravi f'żewġ inċidenti separati, hemm għall-anqas sinjal li wħud mix-xufiera anke ta' trakkijiet bdew jagħtu aktar każ ta' ċiklisti fit-toroq. Bid-dettalji Brendan Pizzani. Sentenza tal-qorti illi ingħatat ftit ta' ilu li fija sewwieq ta' karozza ingħata sentenza ta' ħabs sospiżi wara illi tajjer u qatel ċiklist fl-2006 fit-triq ta' Ħalfar għajmet furur fost iċ-ċiklisti. Dan wara li l-qorti konkludiet li ċ-ċiklist ikkontribwixxa wkoll għall-inċident fatali għax messu saq fil-mogħdija tar-roti illi hemm f'din it-triq meta kien sejjer lejn Ħalfar. Skont il-Bicycling Advocacy Group, il-qorti bbażat is-sentenza tagħha fuq interpretazzjoni żbaljata tal-liġi u għalhekk sejħet biex is-sentenza tkun appellata. Xavier Aġus, il-President tal-Bicycling Advocacy Group, spjega lil Television Malta illi ċ-ċiklisti li jkunu sejrin fid-direzzjoni ta' Ħalfar ma jistgħu qatt jużaw dan il-passaġġ ar-roti għax jekk jagħmlu dan ikunu qegħdin jiksru l-liġi. Kompla jispjega li skont il-liġi persuna bir-rota għandha żomm kemm huwa possibbli il-ġewwa fuq naħa tax-xelluk tat-triq fid-direzzjoni tat-traffiku. Is-cycle track li hawnhekk maqtuwa mit-triq hija fil-fatt one way fid-direzzjoni ta' ħalluqa biss. Jiġifieri l-ewwel ħaġa, fid-direzzjoni ta' Ħalfar ma tistax tintuża. Għandha sinjali fuqha li jindikaw li hija one way lil din in-naħa, barra minn hekk. Kull cycle track li mhijiex fit-triq, ġifieri għandek is-cycle lane fit-triq u cycle tracks fuq il-bankina separati għandhom speed limit ta' 6 km/h. 6 km/h ġifieri l-istess veloċità ta' meta tkun miexi. Fabio Spitieri, wieħed mill-aqwa triatleti ta' pajjiżna u li rrappreżenta lil Malta f'numru kbir ta' tlielaq kemm lokali kif ukoll barra, qal illi il-problema hija li l-karozzi u r-roti jridu jużaw it-triq flimkien. In-nies iridu ikunu jafu x'inhu ma dawn il-lanes, dawn din hija il-liġi skont il-liġi kif qal salvo qabli hija trid tissuq 6 km/h u aħna r-roti tagħna huma adekwati biex insuqu fit-triq mal-karozzi. Is-cycling lanes huma qed nitkellmu il-bankina ta' ċirkewwa, il-bankina tal-imġar li anke ġieli nkun għaddej fit-triq tiġi karozza jibdew jirremarkaw li biex naqbes fuq il-bankina. Bil-perikli kollha li hemm biex jissuq fuq il-bankina. U qal li wara diskussjonijiet mal-Malta Public Transport ix-xufiera tal-linja qed jagħtu spazju biżżejjed għaċ-ċiklisti waqt li dil-ġimgħa għadda minn esperjenza pożittiva waqt taħriġ fil-bypass ta' Ħażebbuġ meta żewġ trailers ħallew distanza ta' 3 metri qabel qabżuh. Dan qed nitkellmu xufiera ħajslgħu jekk 3 sekondi, jafas il-brejk għal 3 sekondi u jaqbiżna bil-mod. Jridu nkunu naqra konxi wkoll awareness bil fit-triq. Is-sena l-oħra l-inċidenti ta' traffiku li kienu jinvolvu iċ-ċiklisti naqsu bi kważi 7% meta mqabel mal-ammont tas-sena ta' qabel. Għalkemm jumejn ilu f'lejl wieħed żewġ ċiklisti weġġgħu gravi wara li ntlaqtu minn karozza f'inċidenti separati f'Raħal Ġdid u l-Mellieħa. Naddu issa għal ftit riklami wara